Il-Partit Nazzjonalista qed jiffoka mhux biss fuq il-pajjiż u l-poplu Malti Wawċi imma anka fuq il-ferat interni. Dan sabiex il-poplu jgawdi minn politika b'saħħitha u ta' viżjoni fit-tul. Fil-fatt, it-tnejn fil-għaxija, l-Amministrazzjoni Nazzjonalista laqqet lil kunsillieri lokali kollha tal-Partit Nazzjonalista. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch jirringrazzja lil kunsillieri u s-sindki tax-xogħol illi qed isir fil-lokalitajiet kollha madwar Malta Għawdex. Fil-waqt illi wedhom is-sapport kollu tiegħu sabiex dawn jibqgħu waslu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalitajiet u stqar li r-rappreżentanti tiegħu għandhom jibqgħu juru l-impenn u l-pjan fit-tul illi għandu l-Partit Nazzjonalista li qed isarraf f'ġid fil-lokalitajiet kollha, speċjalment wara s-suċċess li kellu l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Ġunju tal-2024. Min-naħa tagħhom b'attendenza numeruża, il-kunsillieri wrew l-apprezzament kbir lejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista u anka lejn it-tmexxija illi tihom dak kollu meħtieġ sabiex iżommu dan is-suċċess. Il-kunsillieri kienu wkoll indirizzati mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, il-President Kulleġġ Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Liam Xiberras u anke x-Shadow Minister Bernice Bonello.